Ġieli kontu ma' xi ħadd u jdoqqlu l-mobile u jgħidlek tini ċans għax hemm xi ħadd tidoqqli l-qampina tad-dar, imma da mhux qiegħed id-dar u tajt ma kif jista' jkun. Di hija teknoloġija ta' Smart Doorbells. Illum naraw tliet titti differenti u naraw differenza ta' bejniethom. Mela x'inhu huma l-fatturi li għandek bżonn tkun taf qabel ma titħajjar tinstalla waħda minn dawn. Mela l-ewwel ħaġa hija di, il-qampina fejn ħadd tpoġġiha. Jekk hemm dawl jew le, għax jekk m'hemmx dawl, allura inti importanti li l-qampina tiegħek taħdem bil-batterija. Issa hemm modelli differenti l-batterija skont il-mudell ġieli jgħidu jagħmel madwar 6 xhur, ġifieri inti tiċċarġjah darbtejn fis-sena. Hemm il-modelli mbagħad li jieħdu l-power direttament mill-plug jekk inti għandek power hemmhekk jew inkella hemm tipi li jieħdu l-power over network. Ġifieri inti kull ma għandek bżonn itgħaddi network wire u minn ġon network wire jieħu l-power u kif ukoll jaqbad man-network. Issa, l-iktar huma sempliċi biex tinstalla anke jekk m'għandek xejn preparat huma dawn it-tipi li jaħdmu bil-batterija u bil-Wi-Fi. Jiġifieri inti tista' taqbad kemm tidrilja tliet toqob, tweħħel il-qampina, taħdem bil-batterija u importanti ikollok il-Wi-Fi tad-dar qed jasal sal-bib ta' barra. Nibdew b'da li huwa it-tapo. It-tapo jiġi b'żewġ devices ġol kaxxa għandek il-qampina innifisha kif ukoll l-internal ringer ngħidula. Mela ħanibdew pass pass. Mela il-specs ħanajdu hekk tal-Smart Doorbell meta tiġi biex tixtrihom huma dawn li trid taraw mela il-kwalità tal-kamra. Sa dan huwa 2K 5 megapixel. Jiġifieri huwa kamera tajba ħafna ħatara ċarissimu minn qed ikellmek. Imma meta jkun ta' kwalità għoli 2K, il-Wi-Fi tad-dar, is-signal irid ikun b'saħħtu mhux ħażin ħdej il-bit. Ukoll għandha Color Night Vision. Di grazzi għal bozza li hemm taħt il-qampina nifisha meta fidlam xi ħadd idoq il-qampina, il-bozza ħadex għallu b'dik il-ftit dawl li titfa' din il-bozza inti ħatara l-persuna fil-kulur, ġi mhux ħataraha black and white kif drajna. Ukoll xi ħaġa li tridu taraw huwa l-angle, il-wide angle tal-lenti. Issa x'jiġifieri. Inti ovvjament iktar ikun wide l-angolu tal-lenti, iktar ħatara minn xelluk għall-lemin. Jiġifieri jekk xi ħadd ma jkunx bil-fors bil-wieqfa quddiem il-qampina, anke jekk huwa ftit on the side, int ħatara l-istess. Issa fil-każ ta' da għandek 160 degrees diagonal angle. Jiġifieri inti għandek angolu ta' 160 degrees li tista' tara minn hemm. Issa wkoll ikollhom ħafna features bħal jekk jħossu xi ħadd jiċċaqlaq quddiem il-bib tiegħek jirrikordja waħdu jew jibgħatlek notification. Sa di ovvjament skont id-dar tiegħek, mela jekk id-dar tiegħek il-bieba qiegħda eżatt mal-bankina bħal fil-każ tiegħi, mhux ħadd ixgħal dak il-feature għax il-ħin kollu meta tgħaddi xi ħadd bil-mixi ħajqgħod idoqlok jibgħatlek notification. Imma jekk inti għandek il-kanċell u mbagħad il-bib ta' barra wara l-kanċell fejn suppost ħadd ma jidħol wara l-kanċell mingħajr ma jsaqsuk jew jafuk, hemmhekk mill-ewwel jekk hemm xi moviment bejn il-kanċell u l-bib ta' barra ħajbgħatlek notification u ħajjirrikordja wkoll. Issa, ħafna kumpaniji ovvjament li għandhom l-app joffru servizz li inti tista' tirrikordja on the cloud. Imma tħallas għaliha. F'dan il-każ it-tapo ħarġu li il-qampina ta' ġewwa, ir-ringer, apparti milli għandu l-option li jaqbad via network direttament u jieħu l-power ġifieri m'għandek bżonn toqgħod tbiddel il-batterija, għandu post għal micro SD card. Issa grazzi għal din il-micro SD card, inti tista' tgħidlu isma' kull darba hemm xi moviment jew kull darba il-qampina doq irrikordjali fuq il-SD card minn kien il-video. Ħalli jekk inti ma tlaħax tirrispondi u tinduna iktar tard fuq il-mobile li kellek xi ħadd li daqlaq il-bib, tista' tara min kien u jekk ovvjament tafu tista' ċempillu. Ġifieri dawk huma l-main features tal-niepel kollha dawn is-Smart Doorbells, imma dawk huma ta' dan il-tapo. Xi ħaġa li rridu taraw ukoll huwa jekk huma waterproof jew le. Ftit minnhom iva, ftit minnhom le. Eżempju dan il-modell il-tapo huwa rainproof, jiġifieri tagħmel ix-xita mhux ħajjiġrila xejn. Ara dal-mudell li ħammorru issa tax-Xiaomi, dan mhuwiex water resistant jew waterproof, jiġifieri importanti jekk ħadd tinstallaw jew tażlu da, il-bib ta' barra ikollu xi tip ta' shelter fuqu. Ġifieri jekk inti fejn il-bib ta' barra ma jinżil xita, mela m'għandekx problemi tista' tmur għal da. Issa l-kaffett naraw mill-ewwel dan huwa mudell iktar slim imma għandu l-istess tip ta' features. Mela bħala kamera
għandu 2K, jiġifieri l-istess tip ta' kamera li għandha dik. Wide angle ukoll ma jgħidlekx l-angolu eżatt imma huwa wide angle biex għandek l-istess feature li tista' tara jekk xi ħadd mhux qed eżatt quddiem bil-wieqfa quddiem il-qampina. Għandu sistema ta' notifications jekk ikun hemm xi tip ta' ċaqli, imma ftit differenti għandu AI camera notifications, jiġifieri grazzi għal artificial intelligence u ħajjaraf jekk hija persuna li għaddejja quddiem il-bieb jew xi ħaġa oħra. Jekk hija persuna ħatafżak, jekk hija xi ħaġa oħra ma tafżakx. Raw ovvjament options li tista' tagħżel waqt li qed tinstalla l-app. Ukoll jaħdem bil-batterija u bil-Wi-Fi, ġifieri kull m'għandek tagħmlu twaħħlu mal-ħajt m'hemm bżonn xejn wires, kif ukoll tiġi bl-internal ringer, u ġifieri dan ir-ringer li jaħdem b-USB Type-C tradizzjonali li toġobni ħafna dak il-fatt ħalli inti jekk jista' jkun titlef il-power supply m'għandekx inkwiet għax jieħu standard USB Type-C, ir-ringer ta' ġewwa. Issa li m'għandux l-option ta' SD card, imma minflok Xiaomi qed jagħtuk cloud storage b'xejn. Mela fejn ditti oħrajn għatlek jħatuk l-option biex tistorja il-videos jekk hemm xi moviment jew xi ħadd idoqlok il-qampena fuq il-cloud tagħhom normalment jiċċarġjaw. Peress li dal-mudell ta' Xiaomi m'għandekx l-option biex tirrekordja fuq SD card, jagħtuk l-option li inti tista' tistorja fuq il-cloud tagħhom b'xejn at no extra cost. U ovvjament għandu two-way video u two-way audio bħalli għandhom kollha ħalli inti tista' titkellem ma' min qed idoqlok il-qampena u inti ħadd tismaw lura. Ukoll xi ħaġa oħra li għandha differenti hija il-night vision tagħha hija night vision tradizzjonali, jiġifieri black and white. M'għandix xi tip ta' bozza li tixal meta tafas il-buttuna, ġifieri still fid-dlam ħatara imma ħatara is-sistema tradizzjonali ta' black and white. Mbagħad hemm dan li huwa il-Home Cloud. Mela, bħala qampena taħdem l-istess sistema, għandha batterija inbuilt, kif ukoll għandha sistema ta' Wi-Fi, differenti minnhom kollha fejn da kellu biex tpoġġi l-SD card ġol qampena minn ġewwa li huwa feature tajjeb għal jekk xi ħadd alla ħares qatt jisraqlek il-qampena, il-footage ikun storja ġoddar ġodan l-SD card. F'dan il-każ dan is-slot tiegħu huwa direttament ġol qampena. Ovvjament, hemm vantaġġi u żvantaġġi. Il-device innifsu bħala resolution huwa HD, mhux 2K bħal daw, u kif ukoll għandu wide angle li mhuwiex wide daqs daw. Imma huwa l-irħas wieħed minnhom kollha. Ma jiġix bl-internal ringer, jiġifieri meta xi ħadd idoqlok dal-lampena fuq il-mobile jew il-tablet jew xikun ħajdoq biss, mhux ħajjagħmel ħoss internament ġoddar li jekk il-mobile ikun silent, eżempju tinsih silent, ovvjament mhux ħadd tkun taf li xi ħadd qed idoqlok il-qampena. Imma hemm l-option li tixtrih separat. Imbagħad hemm il-kumpanija Ring. Ring hija l-kumpanija waħda mill-ewwel ħanajdu hekk kumpaniji li bdew dawn l-smart doorbells. Issa saret kumpanija ta' Amazon xtraw il-kumpanija u għandhom range vasta. Ring joffru range li tista' tagħmilhom wired, jiġifieri jkollok power over Ethernet kull ma tagħmel tgħaddi network cable u minn ġodda il-cable għandek video kif ukoll power, għandek ukoll il-modelli bħal daw li jaħdmu bil-batterija u kif ukoll joffru cameras differenti li inti tista' tqabbad mad-dar mal-istess sistema li minn app wieħed ħatara l-cameras tad-dar kif ukoll ovvjament il-qampena. Mela dik kienet it-teknoloġija ta' smart doorbells, teknoloġija li ilha fis-suq ftit imma dal-aħħar saret vera affordabbli.